Maltempata fissijat bikrin ta' filgħodu waslet għal xena rari hawnhekk f'Malta kif hawn toroq u karozzi miksijin b'saffi ħoxnin ta' silġ. L-aktar żoni milquta kienu fil-punent tal-gżira fosthom fir-Rabat, il-Baħrija u l-Imtarfa fejn xi toroq indifnu taħt diversi pulsieri silġ. Il-pjazza ewlenija ta' Rabat fil-fatt kienet għadha miksija bis-silġ sa kmieni dalgħodu. TVM News tkellem ma' xi tfal li flimkien ma' sħabhom ħatfu l-opportunità biex jilagħbu bis-silġ. Noqdu nilagħbu hekk. Kelli bżonn immur inġib il-gloves għaw vera kisħa u qatt ma spettajt għal li jkun hawn daqshekk silġ hawn Malta. Għamilna snow angels u wadbu silġ xurxin, nilagħbu tag ġa silġ. Il-jaw minn fil-ħodu kmini u għedniħu ħafna għosax għaw sħabi u koll. Tu peċiru wadbu silġ xurxin. Dejjem xaqt nilaf fil-snow, jisu silġ jiġi, u vera tniħu għos għalissa. Il-ġenituri fil-waqt li kienu qed jieħdu pjaċiri jaraw it-tfal jilagħbu għalunna li kien lejl twila li jom inatfu is-silġ minħabba l-biża li jċedu s-soqfa u l-ammont kbir ta' ilma li daħal fil-garaxxijiet. Fil-għaxija konna nkwetati ħafna u sbieħ fil-għodu kmieni, konna nkwetati is-silġ beda niżel b'saħħtu ħafna. Dal-lejl omna bil-Maltem, bis-silġ sajjetti minn kollox. It-tlieta u kwarta fil-għodu konna fuq il-bejt, naħħu il-silġ fil-verità. Neħi bar minn silġ jinżlu mija bdew. Dal-għodu kellek tqum u kellek toqgħod. Żgur, efimni hawnhekk is-silġ beda jaħbad mal-faċċata ma torqodx ġifieri. U kellkom xi ħsar ħabba s-silġ? Ħadna efimni l-karozza kif qed tara s-saqaf u xi naqra dak. Il-biża tiegħi s-soqfa ma rridu naraw. Ovvjament il-bejt merreq, il-washroom kienet merqa ġifieri għadha. Storja kompletament differenti għall-bdiewa li għandhom biċċa xogħol kbira wara li qamu filgħodu u sabu l-art miksija bajda karti bis-silġ. Bidwi li tkellem magħna għalinna li safrattan se jkollu jarmi għalqa mimlija basal minħabba l-ħsara li dan is-silġ għamel. Ukoll fil-ġibja, kellu ġibja li kienet mimlija saru homma mhux bl-ilma iżda bis-silġ u kawżat hekk spiċċat infaqat u tkisret. Wieħed fost bosta kien Charles Gallia li laqana fl-alqa tiegħu u urina l-ħsara. Sara kbira hawnhekk għandna sara kbira. L-aktar li għamel sara, pereżempju xejjex, xi del tal-basal pereżempju, u hekk u bastard pereżempju kabuċi, u hekk u s-serer itaqqabhom pereżempju l-plastik, il-bqija ġifieri. Fid-dwili ma jagħmilhom xejn dak ġiet jagħmilhom sewwa. Tom ngħinu nofsu. Għandek 6,000 euro. Il-Ministru Giulia Farrugia appellat li l-bdiewa affettwati mill-maltempe sabiex jagħmlu kuntatt mal-Agri Connect. Bla waqfin ukoll kienu l-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili u id-Dipartiment tal-Cleansing u Transport Malta li f'ħidma koordinata ixkupaw mal-ġenb il-pulsieri ta' silġ li jinġema'.